Skont il-Ministru Chris Cardona l-intħil tiegħu biex intgħażlet kumpanija għal servizzi legali fit-tfassil tat-tender għal żewġ liċenzji ġodda tal-Casino sar biex il-proċess ikun wieħed trasparenti. Chris Cardona kien assedjat mill-ġurnalisti dwar din l-aħbar li ġiet żvelata f'The Sunday Times waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet. Nassiguraw li jkun hemm prattika trasparenti u nifs ġdid lill kumpaniji li qatt ma nataw opportunitajiet. Introduċejna issa metodu ta' kif kumpaniji kollha ikunu eligibbli illi jidħlu għal sejħiet bħal dawn u mbagħad issir għażla kwalitattiva u kwantitattiva fuq min ikun l-aħjar illi jingħata dik l-offerta. Chris Cardona l-ewwel ma rridx iwieġeb kien xu li jagħmel l-għażla, imbagħad ammetta li kien hu li għażel il-kumpanija biex tagħmel is-servizzi legali. Il-prattika illi stabbilejna aħna kienet waħda illi tmur lilin minn kif isir qabel. Aħna Nipprova nispjegalek u inti mhux qed tagħti ċans. Inti għamilt għażla Ministru. Għażla ta' xiex? Inti għażilt il-minħat tender? Aħna ħadna deċiżjoni kollettiva fuq il-proċedura kif għandha tiġi adottata. Aħna min? Aħna, il-Gvern ħa deċiżjoni. Inti jew inti? Il-Gvern ħa deċiżjoni politika illi mur għal proċedura bbażata fuq kriterji ta' kwalità u ta' kwantità. Għax ma morx lura anti-privatization unit. Iżda meta sarulu mistoqsijiet oħra fit-tweġibiet tiegħu, il-Ministru spiċċa jsemmi raba tal-ġurnalisti. L-għażla li għamilt inti kienet tirrifletti r-rapport tekniku li tat il-privatization unit? Assolutament le. Għaliex il-privatization unit kienet tibbaża ruħha tiġarlek issek ma tifhimx. Il-privatization unit kienet taħdem fuq proċedura illi ma naqblux magħha, illi nispera li inti ma naqbilx magħha. Nispera ma naqbilx magħha, ma pereżempju hu kien jaqbel magħha. M'għandux jaqsam xejn ta' għaxar. Tibżgħux issa ngħidlek, le, redikolo inti bil-mistoqsijiet qed tagħmel. Innet ngħidlek il-prattika ta' kif isiru l-affarijiet f'pajjiż Ewropew. Kien għalhekk li dan l-istazzjon staqsal il-Ministru biex jgħid li huma dawk il-pajjiżi Ewropej fejn il-Ministeri joħorġu tender tintgħażel kumpanija iżda mbagħad il-Ministru jindaħal u jagħżel il-kumpanija hu. Liema pajjiż toħroġ sejħa l-interess u mbagħad jagħżilhom il-Ministru. L-Unjoni Ewropea hija prassi. F'liema pajjiżi? F'liema pajjiżi il-Ministru joħroġ sejħa l-interess, il-Privatization Unit toħroġ sejħa l-interess u mbagħad jagħżel il-Ministru. Il-pajjiżi kollha jadottaw proċeduri differenti skont u pre-estabbilit skont is-sejħa li jkollhom. Xiġifieri f'liema pajjiżi. Il-proċedura ġdida hija simili tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Hija allura xi trasparenti. Liema pajjiżi mela. Yes, mistoqsijiet oħra fuq il-Family Business Act forsi. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Chris Cardona qal li hu bħala Ministru għandu jkollu s-saħħa fuq l-awtoritajiet li jaqgħu taħt il-Ministeru tiegħu. Sepp li aħna naqra kompetenza fuq l-awtorità tagħna hux. Għandu jkollna aħna bħala Ministri ċertu elbow room, ċertu saħħa illi nagħtu direzzjoni lill-Ministeru tagħna. Awtomatikament kienet il-mistoqsija tal-ġurnalisti jekk il-prassi l-ġdida li jażel Chris Cardona li jażel hu l-kumpaniji li jieħdu tender ix qed tiġi prattikata f'ministeri oħra. Din għall-prassi ġdida saret anke f'ministeri oħra. M'għandix idea, però hija prassi illi adottajna f'dan il-Ministeru, illi adottajna b'responsabilità ma nibqgħu nimxu fuqha. Ma ġietx diskussa fil-Kabinet mhux din il-kwistjoni partikolari. Il-diskussjonijiet tal-Kabinet mhumiex miftuħin għall-pubbliku sakemm ma jiddeċidix il-Prim Ministru li jippubblika dak ikun hija tiġi diskuss fil-Kabinet. Kien għalhekk li dan l-istazzjon bagħat sensiela ta' mistoqsijiet lill-Prim Ministru biex jgħidilna jekk id-deċiżjoni kienet tiegħu bħala Prim Ministru jew jekk il-Ministru Cardona huwiex iżolat f'din il-prassi, iżda t-tweġibiet baqgħu ma waslux. Fl-aħħar nett skont il-Ministru Cardona, il-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi taqbel mal-mod kif hu għażel kumpanija li tipprovdi servizzi legali. Assigurakom illi l-opinjoni pubblika fuq dan il-materja qiegħda favur dan il-gvern. Matthew Bonnet għal Net News mill-Belt Valletta.